Għastu b'sur li bl-esperjenza li għandi xorta waqa Italija, ħadżbal u swejt il-kumpanija li kont naħdem magħha 20,000 euro. Din hija l-istorja ta' kif inti tista' tispiċċa vittma wkoll. Għal-vittma tagħna, dan li ser jiġri huwa ġurnata xogħol normali, jew għalmenu hekk jidher. Kellna CEO Wim Siefer, u dan ifisser li bħala Chief Financial Officer jiena niġi responsabbli tal-kumpanija. Fi ġranet bħal daw, ikolli ħafna għażiet stress mis-soltu. F'nofs il-ġen tax-xogħol, il-vittma tagħna jirċievi email minn għand il-kap tal-kumpanija sabiex jagħmlu transfer. Is-CEO minn fejn kien hemm Siefer bad li email jgħidli li kellu bżonn transfer urġenti ta' 20,000 euro lejn kont barrani u qal li biex ma nċempillux jew nibatlu. Issa s-soltu jkun preparani qabel tu bifer, imma jien fl-aħħar mill-aħħar li jgħidli jgħu nagħmel. It-tranzazzjoni ssir fuq ordni li ġiet minn email, imma dan għaqli. Huwa importanti li niċċekkjaw il-vera sors tal-email. U qabel tgħaddi xi flus jew inkella informazzjoni konfidenzjali, dejjem iverifika billi tuża sors ieħor ta' komunikazzjoni bħall-telefon. Jew f'każ ta' dubju saqsi lil xi ħadd professjonali. Wara xi tliet ijiem, meta CEO reġa' ġie lura, għedlu biex jiffirma l-karti biex ikollna kollox up to date rigward it-tranzazzjoni. Aġifu, rajt kif aħna. Isma' qabel ma ninsa, tista' tiffirma li waħda din rigward dik it-transaction li biex nagħmel minn dwar nisibu. Xi transaction? Uwajja, inti ma bagħtlix email biex nibadli transfer ta' 20,000. Le, ta'. Dak il-ħin ksaħt, għal-mument qaskont naf x'inhu jiġri, jekk hux qed jagħmel li xi ċajta kera CEO jew qas naf x'taqbad ngħid. Il-vittma tagħna jidħol fl-email u jerġa' jara l-email mingħand is-CEO. Iżda meta jiċċekki l-indirizz. Qalbi wafqet. L-email address ma kienx dak tas-CEO. Din it-tip ta' skem tiġri meta l-kriminali jimpersonifikaw emails ta' nies imlaħqa f'kumpanija. Dan isir biex iqarqu b'nies ta' din il-kumpanija. Ġeneralment nies tal-accounts. Dawn jitolbuhom jagħmlu transfers ta' flus jew jistaqsuhom għal informazzjoni konfidenzjali. Ma konx nafser naqbad ngħid, iżda kelli ngħidlu mill-ewwel. Il-vittma tagħna jinqabad fin-nażba. John, issa ma tarax mhux nabadlek email biex tagħmel li transfer minn hemm nikkonferma b'telefonata jien. Hemm minni lanqas nafsa naqbad ngħidlek. Hemm żewġ modi kif il-fraudis ikun ġabar informazzjoni dwar il-kumpanija, jew billi jkun daħal mingħajr awtorizzazzjoni fis-sistema tal-emails, jew kellha jkun ġabar informazzjoni minn fuq il-medja soċjali. Żballu żball kbir. Fl-aħħar mill-aħħar it-tort tiegħi. Mis niċċekkjajt billi ċempilt, speċjalment fuq dawk l-ammonti. Għalkemm ġew informat il-pulizija, il-flus diffiċli ħafna sabiex jiġu lura. Ħafna drabi trasferment bankarju li jkun intalab ikun wieħed urġenti u għal daqstant ikun iktar diffiċli li jitwaqqaf. Mhux talli l-flus ma jistgħux jiġu traċċati, imma ġejt demoted minn financial controller għal senior accountant. Inti fil-mira wkoll, meta tirċievi email dejjem iverifika s-sors. Ftakar li inti tista' tispiċċa fitma wkoll. Is-sigurtà diġitali hija responsabilità tiegħek.